Maria Tabone tat ħajjita lil poplu Malti kollu. Dan kien kliem Father Claude Portelli waqt l-omelija tal-qudies tal-funeral li saret it-tnejn wara nofsinhar biex tingħata l-aħħar tislima lil Maria Tabone, mart l-ex President Censu Tabone. Maria Tabone kienet deskritta bħala ikona ta' mara ta' għaqal u werf. Father Claude Portelli qal li kienet mara ta' politiku, iżda wkoll ta' ħafna. Ħafna kienu jaraw minna xbija ta' mod speċjali meta ju żewġa kellhom l-ogħla kariga fil-pajjiż meta Censu Tabone kien President ta' Malta. Sostna li tul ħajjita Marija ħabbet lil pajjiżha u għarfet li tagħmel minn kollox biex tagħta ħajjita lejn il-poplu Malti. Fl-aħħar, Father Claude Portelli żied jgħid li Maria Tabone għexet ħajja ta' servizz twil ta' lejaltà għoża lejn Malta filwaqt li tat eżempju tajjeb lil dawk ta' madwarha. Maria Tabone mietet fl-età ta' 98 sena. Imwielda l-Belt Valletta fid-9 ta' Frar tal-1920, Maria Tabone għexet ħajja twila u mimlija li ma kienx nieqsa mis-sagrifiċċji. Maria kienet l-akbar fost it-tminuliet tal-Maġistrat Vert li kien imur iservi f'Għawdex tul ix-xhur tas-sajf. Kien propju waqt wieħed minn dawn is-sjuf meta hi kienet għandha biss 15-il sena li ltaqet ma' Censu Tabone u ma tarsu fl-1939 u żewġu sentejn wara. Miż-żewġa tabib fl-eqel tat-tieni Gwerra Dinjija, Maria Tabone appoġġjat lil żewġa Censu Tabone fir-riċerka tiegħu fil-kura tal-għajnejn, fit-twaqqif tal-unions tat-tobba, fit-trobbija tat-tfal kif ukoll fis-servizz tiegħu fil-politika Maltija fi żmien imqalleb ħafna u mbagħad fir-ressaw tan-normalità politika.